Skont l-Aġenzija li tmexxi l-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, l-aħħar vittma li miet fil-ħabs il-ħamis ma kienx għaddiela d-dettalji tal-qraba tiegħu. Hekk aġixxiet l-Aġenzija l-istorja żvelata minn Net News li l-qraba ma kinux infurmati bil-mewt tal-arrieda ta' Ihtisam, il-Pakistani ta' 25 sena. L-Aġenzija qalet li la darba ma kellix dettalji skattat il-proċeduri normali fejn il-Pulizija tagħmel kuntatt mal-konsulat ta' pajjiżu bħala parti mill-investigazzjoni tagħha sabiex ikunu identifikati u marfa il-qraba tal-priġunier. Madankollu f'kumment lil Net News l-avukat tal-vittma nnifsu għalli lanqas hu ma kien infurmat b'dak li seħħ fil-ħabs. Sa dan it-tant mill-awtopsja li saret fuq il-katavru ta' Ihtisam, ir-riżulta li żagħżugħ kien ibati minn kundizzjoni f'muskolu tal-qalb li tista' twassal għal nuqqas ta' pumpjar ta' demm kif suppost. Din il-kundizzjoni ma kienitx imniżla fuq ir-rapport ta' saħħtu, jiġifieri il-vittma jista' jkun li ma kienx jaf biha, tant li l-familja saħqet li żagħżugħ kien f'kundizzjoni ta' saħħa tajba. Fuq ġisem Ihtisam ma rriżulta l-ebda sinjal ta' vjolenza, filwaqt li r-rapport li juri jekk intużawx sustanzi tossikoloġiċi irriżulta nadif.